Christian Lawrence, deżira ta' 35 sena, tressa il-qorti mhix li allegatamenti kkawża ġrieħi lil Alin Mirkeala Dariu mir-Rumanija u lil Luis Pierino Vargas Garcia mill-Kolombja. Fil-qorti instema kif deżira jaħdem bħala sewwieq u fl-ewwel tas-sena rikkeb lil Garcia u Ladariu fil-karozza tiegħu. Jider li żewġ tirġiel moġbithom xi triq li jażel li jieħu l-imputat u dawn ħarġu mill-karozza u kkawżaw ħsara fuq il-vettura. Hawn deżira allegatament ħareġ martel min-naħa tax-xufier u ta' daqqa fuq wara ta' ras wieħed mill-passiġġieri. L-irġiel minnu fih ħarbu minn fuq il-post għall-laqsa ta' San Ġiljan fejn ftit wara daħal l-akkużat. Meta d-diviża talbet għall-Helsin mill-arrest, il-prosekuzzjoni nnutat li deżira seta' jsuq sa lassa u jirrapporta, iżda minn flokaż li jweġġa' gravi lill-passiġġier tiegħu. Deżira ħeles mill-arrest fuq depositu ta' 500 euro u garanzija personali ta' 3000 euro u għaġi ordnatu koll jiffirma flasa ta' żejtun darbtej fil-ġimgħa u li ma jikkomunikax mal-vittmi u x-xieda tal-każ. Il-każ se jkun assenjat lill-maġistrat ieħor u se jkompli jinstema' fil-futur. Joseph Spiteri ta' 64 sena mill-Kalkara inħeles mill-arrest wara li tressa l-qorti mhix li fost oħrajn darab gravi li sieħeb ta' bintu ġar fuq u arma li taqta' bil-ponta mingħajr liċenzja, saq vettura mingħajr liċenzja tas-sewqan u kiser il-paċi pubblika. L-imputat wieġeb mhux ħati għal dawn l-akkużi. Spiteri nata ħelsim mill-arrest fuq depositu ta' 200 euro u garanzija personali ta' 4000 euro. Ġurnat ukoll ma jaffiċinax li l-bintu jew li sieħeb tagħha ma jsifirx, ma jeħebix minn pulizija u li jidher fil-qorti meta jiġi msejjaħ. Emmanuel Abela ta' 50 sena inżamm arrestat wara li tressaq il-qorti mhix li biksur tal-kundizzjonijiet tal-Helsin mill-arrest li kienu mposti fuqu. Jider li dan allegatament naqas milli fost l-oħrajn jiffirma l-asa tal-lokalità tiegħu u jider il-qorti meta msejjaħ. Jider li uġi arrestat fil-15 ta' Diċembru meta mar jemenda l-karta tal-identità tiegħu u kellu jittieħed l-isptar Monte Carmeli minnu fih iżda kif inħeles mill-isptar reġa' ġie arrestat. Il-qorti rrakkomandat li l-imputat jinżamm fit-taqsima forensika tal-faċilità korrettiva ta' Kordin u se jitħalla jikkomunika ma' uffiċjal tal-Karitas dwar possibilità ta' programm ta' riabilitazzjoni.